F'ġurnata bisħab riħ qawwi u kesħa xoq il-għadam għatta sidin tal-bejjem iltaqgħu flimkien biġġabru fondi b'risq id-Dar tal-Providenza. L-attività bdiet billi kulħadd inġabar fi triq il-Mittjar ta' San Niklaw jew kif inhi magħrufa aħjar it-triq tar-runway l-antika tal-Qrendi u mxew flimkien f'parata għad-Dar tal-Providenza. Jolqtu lajn fost oħrajn kienet din il-karozzella miġbuda minn dawn iż-żewġ żwiemel Frisian mill-Olanda. Tkellimna ma' David De Bono li kompla iwetta il-ħolma li kellu Gianni Borg li kien ħareġ bl-idea ta' din l-attività li sfortunatament qatt mara issir realtà. Inserta ġurnata bil-maltemp, naqra xita, ma qtajniex qalbna, xorta mexxejna l-attività. L-appell tiegħi huwa biex kemm jista' jkun tagħtu donations għad-Dar tal-Providenza, xejn mhu mitluf, għad-Dar tal-Providenza xejn mhu mitluf. Daw huma nies fil-bżonnijiet, aħna l-għajnuna tal-pezz u żwiemel u klieb u ħmir tagħna aħna nippruvaw ngħinu lil daw in-nies u nħeġġixkom ukoll li intom tagħmlu bħalna. Il-qofol ta' din l-attività intlaħaq fil-parkett ewlieni tad-Dar tal-Providenza fejn sar it-tberik tal-annimali mid-direttur tad-dar Father Martin Mikallef li tkellem quddiem il-kameras ta' One News dwar l-importanza ta' attivitajiet simili ta' ġbir ta' fondi fejn qalilna li l-ispejjeż tad-dar huma kbar ħafna. Din hija waħda mill-attivitajiet li jkunu organizzati f'dan ix-xahar ta' Diċembru biex imbagħad dawn id-donazzjonijiet li jinġabru f'dawn l-attivitajiet jingħataw għal maratona festa ta' ġenerożità li norganizzaw b'risq id-Dar ta' Providenza. Illum David De Bono organizza din l-attività fejn ammont kbir ta' żwiemel u annimali oħra ġew hawnhekk biex jiġu mbirka. Din l-attività hija wkoll għall-memorja ta' Gianni Borg illi xtaq jagħmilha fis-sena 2020 imma minħabba l-pandemija ma setax u sfortunatament ftit wara ħallina u għalhekk David xtaq li tibqa' ssir kull sena għall-memorja tiegħu. Mistiedna għal din l-attività attendiet ukoll il-President Emeritu Mari Luis Colejro Preca.